Ħanalaq 60 sena u rrid li x-xewqa ta' dawn it-tfal isseħħ. Din hi x-xewqa ta' Godwin De Battista li feluq sninu iddeċida li jorganizza mixja ta' 60 mil maqsuma f'jumejn biex jiġbor fondi għal Fondazzjoni SEB li jixtiequ jieħdu aktar minn 40 tifel u tifla fuq btala għall-ewwel darba. Mal-mikrofonu ta' One News u mal-wasla tagħhom fiż-Żurrieq fejn hemm setgħu jistrieħu ftit qabel ma komplew triqthom lejn Marsa Xlokk, Godwin qalilna li minflok iċċelebra eluq sninu mal-familja kif jagħmel ta' kull sena. Din is-sena b'mod differenti għaqad grupp biex flimkien jgħinu lil din il-fondazzjoni. Godwin spjegalna li mal-wasla tiegħu iċ-ċirkewwa kmieni filgħodu sab sorpriża sabiħa li żgur ma kienx qed jistenna. Għat-tim miegħi konna qegħdin seba' u dalgħodu xi wasalt il-ċirkewwa kelli s-sorpriża ta' ħajti kien hemm 28 persuna li mxew magħna miċ-ċirkewwa. Dan għalija rigal sabiħ għall-birthday għaliex li x-xewqa ta' tfal jiena wkoll nixtieq li sseħħ. Malli waslu viċin il-Knisja taż-Żurrieq it-tim intlaqab ċabċib u briju kbir minn diversi persuni fosthom mid-direttur tal-Fondazzjoni SEB Ivon Malija. Hija qalet li dawn it-tfal ta' kull età għandhom ħolma u bis-saħħa ta' din l-attività din hija pass eqreb biex issir realtà. Illum qegħdin hawnhekk għaliex Godwin u t-tim tiegħu qegħdin jagħmlu mixja għall-Fondazzjoni SEB sabiex naqtaw xewqa li għandhom it-tfal illi naħduhom safra barra minn Malta u qegħdin permezz ta' din mixja jiġbru fondi għal dan il-għan vera nobli. Minn qalbi nirringrazzja l-Godwin u t-tim kollu tiegħu għaliex vera nies inkredibbli. Min jixtieq jagħti donazzjoni għal dan il-għan jista' jagħmel dan billi jżur il-paġna ta' Facebook Pass Pass ma' SEB jew jidħol fuq is-sit elettroniku tal-Fondazzjoni SEB seb.mt/donate.